L-istat tal-isbilanċ fil-finanzi tal-gvern u d-dejn rekord dejjem jiżdied f'pajjiżna mhux biss ta' tħassib għal Maltin u Lawċin imma wkoll pis dirett fuq il-ħajja tagħhom u fuq il-kwalità tal-ħajja li qed ngħixu. F'konferenza tal-aħbarijiet ix-Shadow Minister għall-Finanzi Graham Bencini u x-Shadow Minister għall-Ekonomija u l-Intrapriża Jerome Caruana Cilja spjegaw kif, kontrarjament għal dak li jiftaħar bih il-Gvern Laburista, l-finanzi tal-Gvern xejn ma jinsabu f'qada tajba. Graham Bencini insista li f'5 snin il-Gvern ta' Roberta Bela irnexxielu jirdoppja d-dejn u issa qiegħed joqrob il-11 biljun euro. E kif f'sena waħda biss Bela qed iżid id-dejn għal medja ta' 2.4 miljun euro kuljum. Huwa saħaq li b'mod naturali qiegħed jiżdied ukoll l-imax fejn minflok flus il-poplu qed jintużaw sabiex jindirizzaw l-isfidi tal-familji Maltin u Lawċin u jiġu ffokati fuq policies u governanza tajba qed jintefqu biex jitħallas dan l-imax. Għaldaqstant u appella għal aktar infiq responsabbli. Jien nixtieq nagħmel appell ġenwin u sinċir lill-Gvern biex jibda jamministra flus il-poplu b'mod responsabbli, jieqaf iberbaq il-fondi pubbliċi u jieqaf iżid id-dejn li qed jiżdied brata allarmanti. Shadow Minister spjegaw li d-dejn sar inkontrollabbli u l-Gvern mhux qed isib flus għal aktar affarijiet essenzjali u ta' priorità fosthom is-saħħa u l-infrastruttura tal-pajjiż. Dawn iċ-ċifri kbar li jista' jkun ma tantx jinftehmu jfissru mediċini out of stock jew ta' kwalità inferjuri, jfissru nuqqas ta' investiment fis-sistemi tagħna bħal dik ta' drenaġġ jew tal-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer. Jerome Caruana Cilja insista li dan id-dejn ifisser mażra totali għal ġenerazzjonijiet futuri. In-nies, iċ-ċittadin għandu d-dritt ikun jaf fejn qed jintefqu flus il-poplu. Kif dejjem sħaqt inkompli fuq dak li qal il-kollega, il-ħabib tiegħi Graham, u nerġgħu intennu li dan id-dejn kollu huwa mażra ma' wliedna u wliedna. Rapport tal-NEO maħruġ ta' xurilu wera kif il-management tal-proġetti huwa inadegwat bil-konsegwenza li qed jinħoloq dewmien u spejjeż illi jaqbżu l-baġit miftiem, bħal pereżempju l-Park ta' Qali li ġie swal fuq minn 60 miljun euro iżjed minn dak proġettat. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista tisejjaħ għal tmexxija finanzjarja trasparenti u responsabbli.